Il-kura terapewtika fiżika bl-ilma Sħun hija fost l-iktar effettivi għal diversi kundizzjonijiet li għandhom residenti fid-Dar tal-Providenza. Għalhekk id-dar ħasbet għal Pixxina posta li se tibda tkun disponibbli għall-użu tar-residenti. Din ħadet post Pixxina oħra li kellha titneħħa 20 sen ilu minħabba ħsarat strutturali. Issa r-residenti se jerġgħu ikollhom iċ-ċans li jtoffu l-uġieħ billi jagħmlu eżerċizzju fl-ilma Sħun tal-Pixxina. Barra li jirrilassa l-ġisem li l-masħun jgħin ukoll fiċ-ċirkolazzjoni tal-ġilda u fil-muskoli kif ukoll itaffi l-istrapazz. Fl-istess ħin is-sensazzjoni tal-għawm tippermetti ċ-ċaqliq fil-ġogi mingħajr xkiel, u għalhekk hija l-eżerċizzju ideali għall-pazjenti b'pis żejjed. F'diskorsu Father Martin Mikallef li jmexxi d-dar tal-Providenza, spjega kif dan il-proġett huwa twettieq tal-ħolma tal-Monsinjur Michela Zoppardi li waqaf ir-residenza. Għal ukoll li dan iżid mal-katina ta' servizzi offruti lill-persuni b'diżabilità biex il-kwalità tal-ħajja tagħhom dejjem issir iktar dinjetuża.